nilqakom għal programm ieħor mill-Adba l-barra. Iva, miegħi din id-darba. Għax milli jidher l-aħħar mixja tul il-Victoria Lines Lilli Lane ħallieta biqtuħ tal-aħam. Allura batet lili. Illum ħankomplu t-tieni parti ta' din il-mixja minn hawnhekk minna x-xar, hekk kif taqbes it-tela tal-Lawommu. Minn hawnhekk se naraw veduti tas-salina kif ukoll tal-pjanuri u l-għolijiet tal-Matab waqt li nkunu mixjin mal-ħajt difensiv. Tlaqna? Se naraw xi ħaġa ferm interessanti. Din ta' warajja hija il-widna. Il-widna hija mera akustika li tinsab il-Matab. Din kienet tintuża biex tiskopri l-inġenji tal-ajru tal-għadu meta dawn ikunu qed joqorbu lejn Malta. Dan kien iseħħ billi ssir konċentrazzjoni tal-ħoss f'punt fin-nofs. Il-mera akustika li nsibu hawnhekk fl-inħawi tal-Matab imbniet bejn is-sena 1934 u 1935. Kienet swiet madwar 4,500 lira ta' dak iż-żmien. Fiha madwar 200 piet it-tul tagħha. Fi żmien li tinsemmu kienet diġà tinħass li d-dinja kienet dieħla għat-tieni gwerra dinjija. Allura bdew jittieħdu l-prekawzjonijiet biex ikunu jistgħu jiddefendu l-Gżejjer Maltin minn l-eventwalità ta' każ ta' attakk min naħa ta' Sqallija. Hawnhekk din il-mera akustika jew aħjar kif insejħula aħna l-Maltin il-widna hija binja li bis-saħħa tagħha bniedem jista' jisma' l-ajruplani li jkunu ġejjin mill-inħawi ta' Sqallija. Fil-fatt il-widna tħares lejn Sqallija. Din kapaċi tisma' il-ħsejjes fiha sa madwar 40 kilometru il barra mill-kosta Maltija. Allura dak kien jagħti madwar 6 minuti ta' alarm qabel jibda eventwalment l-attakk, ġifieri qabel l-ajruplani jilħqu l-art tal-Gżira ta' Malta. Dawk is-6 minuti kienu kruċjali ħafna biex l-ewwel ħaġa tindaq in-nafra jew dik li ngħidula s-serena, in-nies jieħdu l-ken fir-refuġji tagħhom u anka il-fortizzi jippreparaw ruhom għal kontra l-ajruplani. Dik li ngħidula bl-Ingliż anti-aircraft kienu jkunu f'ħin biżżejjed biex jippreparaw ħalli jilqgħu għall-attakk tal-ajruplan. Allura hija xi ħaġa importanti li imbniet din il-widna biċċa inġinerija kbira. Tajjeb ngħidu li l-unika waħda li mbniet il-barra mixtut Ingliżi għax bħala biss l-Ingliżi bnew fl-Ingilterra u l-unika waħda li ma bnewx fl-Ingilterra hija di ta' Malta. Għal-ġranet tal-lum din il-mera akustika ma diġ daqshekk bżonn jużax illum hawn mezzi ħafna iktar moderni kif bniedem jinduna li jkunu risqin ajruplan lejn il-Gżejjer Maltin, imma żmien li nbniet fiha kienet biċċa inġinerija li għamlet tista' tgħid l-almu tagħha biex tgħin lil Malta tiddefendi ruħha kontra l-attakki li kienu ġejjin minn Sqallija. Malta kienet qed tkun attakkata sikwit kemm mit-Taljani minn Sqallija kif ukoll meta niżlu l-Ġermaniżi ġewwa Sqallija u l-attakki kienu iktar frekwenti. Allura biċċa apparat bħal di għamlet l-użu tagħha fit-tieni gwerra dinjija. Min hawn se naqbdu passaġġ żgħir li jinżel lejn Wied Anġlu. Wied żgħir bejn il-Gargur u Birguma. Lessu ruħkom għax milli jidher it-taraġ vera wieqaf. Taraw dan il-wied huwa post li jista' joffri s-serħan tal-moħħ. F'dan il-wied insibu waħda mill-iktar siġar rari f'Malta, il-fula tal-klieb. Din is-siġra twarrat fil-qalba tax-xitwa, meta ma tantx ikun hawn fjuri. Tagħmel miżwed b'żerriegħa żgħira qisha fula żgħira u wiebsa, kulur vjola.
Witangelo huwa wieħed mill-widien uħud qosra uħud minnhom itwal li jaqsmu din it-tarġa u mill-parti ta' fuq tal-pajjiż iferru għall pjanura ta' Burmarrat. Kif semmejt, Witangelo huwa pjuttost qasir fil-fatt jibda mill-parti tal-Gargur u jispiċċa propjament fil-pjanura mbagħad b'xi mod jew hemm kanal li jasal ġol baħar. Però widien oħrajn ħafna itwal fosthom Wit il-Għasel jibda propjament minn Ħaddingli u jibqa' sejjer ġas-Salina. Iktar l qudiem fil-mixja se nħarsu lejn Wit il-Faħam li fil-fatt jibda fil-parti ta' wara tal-Gargur, f'parti jgħidula Wit il-Piswella u mbagħad imur lejn Wit il-Faħam u mbagħad l-istess imur lejn Baħar iċ-Ċaq. Dawn l-widien huwa interessanti għax mill-lat ġeoloġiku għandek formazzjoni li qiegħda tmiss ma' formazzjoni oħra ġeoloġika. Formazzjoni li format b'mod tettoniku u ieħor li forma b'mod minħabba l-ilma. L-ilma li jiekol kif ġieli semmejna il-blat li mbagħad jifforma kanal pjuttost kbir. Il-widien dejjem huma sinifikanti, speċjalment jekk bħal f'dal każ huma pjuttost fondi, huma pjuttost għoljin. Għaliex għax b'kuntrast mal-parti ta' fuq joffru ċertu ken. L-ewwel joffru ken mill-elementi, mix-xemx, mir-riħ. It-tieni wkoll joffru wkoll ċertu ammont ta' umdità. Daw l-widien però joffru wkoll ken fl-aħħar mill-aħħar l-iżvilupp. L-isfortuna huwa li ħafna drabi l-iżvilupp jibqa' sejjer anke ta' toroq jew bini eżatt ma sal-ġemm tal-wied, ħafna drabi jiġi żviluppat anke l-parti tal-catchment l-qoħ tal-ilma u għalhekk fejn il-wied jista' jkun li kien iġġor ċertu ammont ta' ilma llum il-ġurnata jkun iktar niexef. Dal-wied probabilità li qatt ma kien inixxi ilma bħalma huwa Wit il-Għasel, fil-fatt anke l-Victoria Lines innifsu il-ħajt li jaqsmu hemm biss tieqa żgħir tista' bib żgħir li minn fejn seta' jgħaddi dan-ilma Gelgur. Però mill-lat ekoloġiku kif semmejt huwa interessanti ħafna jekk inħarsu lejn il-flora dejjem issib flora iktar folta fil-ġnub u speċjalment fil-qiegħ tal-wied. ċertu arbuxxelli li jikbru bħall-lerika, bħall-qarn il-moża u oħrajn jikbru fil-ġenb u fil-qiegħ insibu s-siġar ikbar. Ma nsibux siġar li huma tipikament tal-bosk tal-wied bħal-żafżaf minħabba li jgħid pjuttost niexef, insibu siġar pjuttost iktar komuni, però xorta importanti bħal ngħidu aħna il-ħarrub u l-anżalor u oħrajn hekk. Parti mill-wied insibu wkoll ammont kbir ta' ollieq li fejn nifsu forsi jista' jdejjaqna x'aħna għaddejjin qattana. Imma huwa importanti mill-lat ekoloġiku ħabba l-fjuri u anke ħabba il-frott li jagħti li huwa importanti ħafna għal diversi tipi ta' safar. F'dal-wied kif semmejna nsibu siġar partikolari wkoll, fatti huwa żona l-protezzjoni tas-siġar minħabba dil-famuża fula tal-klieb li bħalissa ma nistgħux naraw għax il-weraq tagħha kollu jkun niexef, allura ma ta' xejn li fskuk niexef. Però fix-xitwa mal-ewwel taqtir tax-xita tibda toħroġ dil-werqa pizz ta' tlieta u mbagħad tagħmel dawn il-fjur isbieħ, sofor u miżwed jiġbaħ ħafna tal-ħarrub, però iż-żerriegħa apparti li hija tossika għandha l-kulur vjola f'xi każijiet rari ħafna għal xi raġuni jew oħra ikunu bojot. Minħabba fekk hija ddeżinjata d-żona bħala żona l-ħarsin tas-siġar, però permezz tagħha s-siġar l-oħra huma wkoll protetti. Apparti s-siġar semmejna li hawn ekoloġija oħra fil-fatt meta ħarsu mill-lat ta' safar hawn diversi speċi. Fosthom il-merill, l-asfur nazzjonali li huwa magħruf li jbejjed l-iktar f'daw it-tipi ta' żoni, f'daw it-tipi ta' ardumijiet fix-xquq u fil-fatt huwa numerus f'dan il-wied u anki matul il-Victoria Lines. Il-Victoria Lines tifforma katina matul il-Gżejjer Maltin. Allura kull wied huwa konness mal ieħor forsi huwa maqsum biss minn ftit toroq li jaqsmu il-pajjiż, però min-naħa l-oħra dan huwa importanti sabiex diversi speċi jistgħu jimxu bħala passaġġ biex hemmhekk l-ekoloġija tibqa' maquda minn naħa oħra. Jibsa triq,
u kemm xejn perikoluża, imma sabiħa. F'dan il-wiet jispikka wkoll il-laqx tal-ġebel. Le, dan mhuwiex xi skart xi rimi ta' żmienna. Dan il-laqx huwa propju prodott ta' meta kien qiegħed jiġi mwitti il-blat direttament taħt il-ħajt, meta dan kienet jinbena lejn l-aħħar tas-seklu 19. Dan il-laqx qiegħed hemmhekk apposta forma ta' borġ biex joffri ostaklu għall-edewwa. Ser inkomplu lejn triqax line lejn il-ġnien, però qabel ser inżuru qar San Brinkat. Dawn iż-żewġ għarien kienu jintużaw mir-rajja biex jistkennu fihom. X'derilkom? Sabiħu x'vera. Ħanidilkom storja marbuta ma' dan l-ar. Mela hawnhekk jingħad li kienu jgħixu xjaten, li kienu joqogħdu jittantaw lil dawn ir-rajja. Infatti, in-nies minn din it-triq ma tantx kienu jieħdu pjaċir jgħaddu. Però darba fost l-oħrajn instabet pittura, ix-xatt ta' Baħar iċ-Ċaq. Pittura fuq l-injam li turi l-Kristu Msallab u San Patrizju. In-nies tal-lokal poġġew din il-pittura f'dan il-ar, sakemm finalment id-dimoni ma baqgħux hawnhekk. Din il-pittura infatti għadna narawha f'dan il-ar sal-lum. F'dan il-ar insibu wkoll nixxija żgħira, nixxija li jingħad li l-ilma tagħha kien mirakolus. Infatti, nies li dak iż-żmien kienu morda bil-lebra kienu jiġu jinħasslu hawnhekk sabiex ifiequ. Narġgħu nitilgħu it-tela. Mhux ta' b'xejn qatet qalba ilejna. Ħanimxu lejn iż-żona magħrufa bħala Top of the World. Kuraġġ dor. Tlaqna. X'vedutaw. Naħseb ħaqni noqgħod hawnhekk on Top of the World. Ngawdi din il-veduta u nistrieħ ftit wara dik it-tela. Wasalna fuq in-naħa l-oħra tal-ġebel ta' San Pietru u minn hawnhekk nistgħu inħarsu fuq wiet il-Faham. Ta' min wieħed jinnota t-suntir tal-ġebel li jaqsam il-wiet u jitla' man-naħa l-oħra tal-wiet ukoll. Minn hawnhekk nistgħu ingawdu l-veduta tal-Forti Sabiħa tal-Madlena. Filwaqt li in-naħa l-oħra tal-wiet insibu wkoll il-batterija ta' San Ġwan. Din kienet inbniet lejn l-aħħar tas-seklu 19, propju biex tiddefendi id-daħla għal-wiet kif ukoll il-pjanura ta' taħt. Imxejna ġol-wiet u issa tlajna hawnhekk fuq il-batterija ta' San Ġwan. Ta' min wieħed jinnota li hawnhekk taħt l-art hemm żewġ tikmamar. Dawn kienu l-maħżen tal-munizzjon. It-triq issa minn hawn ħa toħodna tul wiet il-Faham, ngħaddu minn fuq il-pont sabiħ tal-Madlena, il-pont li għaddi minn fuq wiet id-Dies. Tlaqna.
Naslu propju sa fejn din id-dar ta' warajja, dar f'nofs l-olja. Fuq il-bib ta' din id-dar hemm skrizzjoni bit-Taljan. Naraw xi tgħid. Fit-tarf tar-raħal ta' Ħalarawr li tusejjer lej il-Madlina nsibu d-dar tal-logotenent. Dawn id-djar jew aħjar kif huma magħrufin iktar minna l-Maltin tal-Kmand, id-dar tal-Kmand. Dawn id-djar kienu djar bġonna kbar magħhom li kienu mbnew fi żmien Sir Alexander Boll li kien l-ewwel tista' tgħid kummissarju ċivili tal-Gżejjer Maltin tal-ħakma Ingliża. Boll kien ġie hawn Malta waqt l-imblokk tal-Franċiżi u kien wieħed minn dawk li ħanajtek id-diplomazija tiegħu irnexxielu iġib lil Maltin kollha sudditi tiegħu biex bekk setgħu jiġġieldu kontra l-Franċiżi. Kienet biċċa xogħol diplomatika li Boll kien magħruf ħafna liha. Fost il-miżuri li kien ħa Boll meta beda jsib saqajh fil-Gżejjer Maltin kien li jaqbad l-irħula u jibni dat tip ta' djar u ġonna fihom biex bekk jaħtar logotenent. Il-logotenent kien ikun bħal jisu s-sindku ta' dak il-lokalità, bħal mus-sindku llum. Imma kien ikun lejali lejn l-Ingliżi, speċjalment lejn Alexander Boll innifsu. Hawnhekk f'dan ir-raħal insibu din id-dar li għadha magħrufa sal-ġurnata tal-lum bħala d-dar tal-logotenent. Kollha nbnew fi żmien ir-Re Ġorġ III, bekk l-iskrizzjoni li nsibu fuq il-bieb tajt li nbniet fi żmien ir-Re Ġorġo III. U din kienet waħda minn dawn id-djar insibu simili tagħhom dawn fiż-Żejtun, fil-Gudja, f'Birkirkara, fin-Naxxar, insomma, l-irħula l-antiki kollha prattikament għandhom dan it-tip ta' djar. Eżatt wara din id-dar insibu l-Kappella ta' Santa Marija taż-Żelliqa. Il-Knisja ta' Santa Marija fit-triq li tieħu mill-raħal ta' Ħalarawr għal Madlina hija magħrufa bħala Santa Marija taż-Żelliqa. Dana l-isem ġej mill-fatt li hawnhekk l-irdum tal-wiet jaqaf daqqa u allura meta jagħmel l-ilma jinżel b'sabta kbira u jiżżerżaq fuq il-blat. Allura ġej il-laqam taż-Żelliqa. Din il-Knisja għandha storja ħelwa marbuta magħha. Monsinjur Duzzina fl-1575, ġifieri 10 snin wara l-assedju l-kbir, kien ġie jżur din il-Knisja u tagħna deskrizzjoni tajba ħafna. U jirrakkonta li 5 snin qabel l-assedju l-kbir, ġifieri fl-1560, hawnhekk kienet imbniet din il-Knisja bħala twettiq ta' weda. Weda li kienet saret minn tfajla li kellha marda terminali u kienet ħolmot fil-ħolma kelmi tal-Madonna li jekk tibni knisja id-dedikata lill-Madonna tfiq mill-marda li kellha. Eventwalment din it-tfajla fieqet mill-marda li kellha u bniet din il-Knisja li għadha sal-ġurnata tal-lum għal-qalb ħafna n-nies ta' dal-inħawi. Din l-istorja mhijiex sempliċiment leġġenda, kien irrakkuntat Duzzina nnifsu meta għamel il-vista pastorali f'din il-Knisja u hemm saħansitra lapida mwaħla mal-faċċata tal-Knisja tirrakkonta din l-istorja kif inbniet din il-Knisja. Allura dan huma kollha evidenzi li jidher li din l-istorja kienet veru u minn hemm ta' fil-bidu tagħha il-Knisja tal-Madonna taż-Żelliqa. Minn hawnhekk se nkomplu mixjin għal pittoroq u d-djar tipiċi ta' dan ir-raħal. Sakemm nibqgħu tilejn sal-Knisja ta' San Bert fil-Gargur. U hekk bil-Gargur wasalna fl-aħħar ta' din il-mixja tagħna, l-aħħar mixja tal-aħħar programm. Il-fatt kurjuż tal-lum. F'ħajtu kull individwu mistenni li jimxi 100,000 kilometru. Min jaf kien imxejt illum jien.